Il-president ta' Malta, George Vella, flimkien ma' senjura Mirjama Vella zaru dar il-Mediterrana l-konferenzi. F'din iżjara, l president ingħata spiegazzjoni ta' xolijiet u l-proġetti li saru f'dawn l aħħar xur, li minn l-imxijat għal-Covid-19 baqaw għaddejin ġmielom. Fos dawn il-proġetti kien hemm it t-tisbieħ tal-bejt ta', ta din il-binja storika, kif ukoll introduzzjoni ta' mużew virtuali f'dik li kienet is-sakra infermerija. Il-President faħħar dawn inizjattivi li bihom id-dar il-Mediterran se tkun tista' b-kompetitivita' ma' postijiet oħra. Dr. Vella tenna kifu għadan l-spiritu ta' innovazzjoni u titjib kontinu u li għandu jkompli jmesċi din il-binja għal-konferenzi. Prezenti u kol għal-din iżjara kienem il-Ministru għal-Turizmu Giulia Farrugia Portelli fl-imkien ma' ċermen ta' dal il-Mediterran għal-konferenzi kienet spiteri. Il-Ministru Farrugia Portelli spiegat kif investiment ta' 8 miljon euro inaugurat f-titilu kompla jizit ma' l-valure ta' dar il-Mediterran. Intant, ċermen ta' dar il mediterran tenna bi pjaċir kif il-ħidma fuq dan il-bini jgħat jġri konoċut permezz ta' din iżjara.